Is-sena tal-ospitalità bħal diversi oqsma oħra ma tistrieħx biss fuq min jaħdem f'kuntatt dirett mal-klijenti, iżda wkoll fuq min jitrażmetti l-għarfien u t-taħriġ sabiex il-professjoni tibqa' ħajja u attiva. U dan propju huwa l-irwol ta' Helena Mikallef li wara diversi snin ta' esperjenza prattika f'dan is-settur, illum il-ġurnata tokkupa l-kariga ta' Senior Lecturer fih dan l-ITS. Biex ngħidlek il-verità, dħalt kombinazzjoni f'da settur. Dak kont nifittex xogħol, taf int wara l-iskola nibda nfittex ħaġa ma' xi ħaġa, u dħalt naħdem bħala kaxxiera ġo ħotell. U bdejt nara li nintegra mat turisti u titkellem ma' dak u mal ieħor u bdiet toġobni. U minn hemmhekk tħajjart nidħol ġo l-karriera tal-ospitalità. Jiena kont student tal-ITS ukoll. Kelli l-kors tal-Hospitality Management dak iż-żmien fejn kien jasal biss sa HND, sa Higher National Diploma. U tallimt ħafna għax inti tibda mill-bidu, għandek tibda minn service, housekeeping, front office, tagħmel ftit minn kollox u jkollok l-esperjenza ta' kull dipartiment li hemm fil-hotel pratikament. U mbagħad minn hemmhekk mort l-università u wara hemmhekk mort ukoll naħdem barra. Għamilt 4 snin naħdem barra minn Malta fejn kont naħdem anke f'hotel prestiġjuża ġol Ingilterra. Jiena il-basic tiegħi huwa Hospitality Management, però sentej ilu graduajt ukoll f'Masters in International Hospitality mal-Università ta' Hagahelja fil-Finland. Jiena hawnhekk nagħlem żewġ affarijiet, nagħlem il-Food and Beverage Service, ġifieri fejn wieħed nagħlmu kif ikun waiter tajjeb, jagħmel il-kafè tajjeb, ikun anke sommelier li jifhem fl-inbit. U mbagħad il-main speciality tiegħi hija l-events operations fejn għalli l-istudenti kif jorganizzaw event minn bidu sal-aħħar pratikament. Xi ħadd li jidħol fl-ospitalità għandu jkun persuna soċjevoli ħafna, iħobb man-nies, iħobb jitkellem, xi ħadd li jkun ukoll onest għax inti ħajkun hemm xi affarijiet forsi li tista' il-turist tajblu mod u maniera b'differenza, però importanti li jkun hemm dejjem onestà u li x-xogħol tagħmlu minn qalbek, irid ikollok ċertu passjoni għal din, mhux kulħadd jista' jagħmilhom tax-xogħol għaliex għandek ġurnat twal, ħad taħdem fil-weekends, ħad taħdem fil-holidays u kulħadd ikollu il-karattru tiegħu. Waħda mill-iktar valuri li ninsisti fuqha hija li tkun l-ewwel nies taħdem bħala tim mal-persuni li taħdem magħhom. Għaliex inti f'da x-xogħol mhux persuna waħdek ħa taħdem, però ħajkun hemm tim ta' nies biex il-servizz u l-kwalità tkun aħjar għal dak li jiġi jieħu s-servizz minn għandek. Xi ħaġa oħra wkoll hija kif għadna l-onestà. Importanti dejjem li mal-klijent, mal-turist tkun dejjem onest u dejjem bit-bissima fuq ħalqek għax inti ovvjament l-ewwel persuna li ħajli niltaqa' magħha il-guest tiegħek. Bidliet fis-settur tal-ospitalità dejjem qed imorru iktar għal trends kontemporani, anke pereżempju il-mod ta' plating kif jagħmluh, il-mod anke ta' drinks, illum il-ġurnata jintuża ħafna molecular gastronomy kemm fl-ikel u kemm fid-drinks. Dejjem timur iktar kontemporanju u iktar forsi sabiħ online, però aħna l-Maltin nħobbu żaqna u forsi il-platt ma jkunx daqshekk kbir. Helena għandha perspettiva unika tax-xogħol tagħha, mhux l-inqas għaliex l-ewwel mara li qatt daħlet taħdem f'dan id-dipartiment kienet fil-fatti. Għalkemm issa ilha 15-il sena tgħallem għall-ITS bl-ispeċjalizzazzjoni tagħha stess, hija tispjegalna kif fil-bidu ma kien faċli xejn biex turi li kapaċi tlaħħaq mal-kumplament tal-kollegi tagħha. Jiena kont l-ewwel mara fid-dipartiment tagħna. Kienet diffiċli ħafna, kienet challenge kbira għaliex bħal kollox meta jkun hemm change f'xi ħaġa, jkun hemm naqa' ta' nies li jmorru kontra dit change. U kelli naħdem, kif tgħid, bil-Malti nuri snini u nipprova nlaħħaq mal-kollegi tiegħi wkoll. Fil-fatt, kont bdejt bħalma jibda kulħadd mill-basic, jiġifieri kont nieħu ħsieb il-kantin dak iż-żmien San Ġiljan.
kienet xi ħaġa taf għaliex titlaħħaq man-nies, titlaħħaq mal-studenti, titlaħħaq mal-ikel li ħireġ u kollox. Però minn hemmhekk bdejt bil-mod il-mod nintegra ruħi anke mal-kollegi u biż-żmien bdew jaċċettawni, konna mmorru wkoll ħafna events barra, dak iż-żmien konna nagħmlu events mal-kunsilli lokali fejn kienu jippromovu l-prodotti tipiku tal-irħula. Xogħol inkollu, jiġifieri għalkemm jiena lettura tista' tgħid li nista' dejjem għaddejjin ħinijiet naqra strambi wkoll. Għaliex aħna konna kemm xogħol filgħodu kemm xogħol filgħaxija u xultant anke fil-weekends. U minn hemm bdejt nintegra ruħi u bdew jaċċettawni u sirt mbagħad parti mit-tim. Sodisfazzjon kbira ħafna tal-lettura meta tara l-istudenti tiegħek, l-ex-studenti fetħu il-restaurants tagħhom qed imexxu xi ħadd xi hotels barra minn Malta. Għadna kif ġej minn competition fejn tara l-student rebaħ gold u tieħu pjaċir ħafna bihom. Dak huma sodisfazzjonijiet li tara kuljum meta tibda tikber fil-karriera tiegħek u tibda tajt għalek il-student 20 years ago kien student issa llum għandu restaurant u jmexxih u jieħdu vera pjaċir narhom dal-affarijiet. Ix-xogħol bejn il-lettur u l-ospitalità għalija ma tantx tagħmel differenza għaliex. Għaliex aħna hawnhekk peress li għandna r-restaurant tal-iskola, ir-restaurant għaddej kważi 24 hours a day apparti fil-weekends. Allura ix-xogħol li konna fil-lukanda qed nagħmlu hawnhekk ukoll. Id-differenza hi li hawnhekk qegħdin studenti allura jiena rrid ikun ta' eżempju għall-istudenti tiegħi biex jagħmlu affarijiet tajbin kif għandhom kif suppost skont l-standards tagħna u ovvjament nallimhom kif għandhom imorru tajjeb man-nies u għall-klijenti li jiġu. Lilin mixtut ta' Malta, Helena tgħidilna li huma l-esperjenzi ta' xogħol li qattet barra li verament iffurmawla l-karriera tal-ospitalità. Minn placement l-Irlanda għal lukanda ta' Irbastil l-Ingilterra, Helena komplet taqsam magħna is-sinifikat ta' dawn il-pożizzjonijiet fil-perkors professjonali tagħha. Meta kont barra minn Malta, meta kont sari, kont għadni studenti tal-ITS u hemmhekk kont bdejt bħala waiter normali, però meta rawni li kont kapaċi u bdejt naħdem, tellawni supervisor u għamilt il-komplement tas-sena naħdem bħala supervisor u ovvjament kelli il-management il-team biex ikun jistgħu jimmexxihom. L-iskener ġewwa l-Irlanda kienet esperjenza differenti għaliex hemmhekk kien il-hotel kienet hotel żgħira, family run hotel, kull ma kien hemm xi 20 rooms u tallib nagħmel ħafna affarijiet għax inti m'intix biss qed isservi l-breakfast imma konna mmorru anke wara reception nagħmlu check-ins u check-outs, konna mmorru anke housekeeping tagħmel kmamar, allura kellha dik ir-responsabilità ta' diversi affarijiet li huma għaddejjin fil-hotel. U l-aħħar imbagħad ġa Lake Windermere kienet għada insomma, one of the best 4-star hotels on Lake Windermere, fejn hemmhekk jiena tallimt inkun iktar fuq management role. Kelli management role fejn kont inkun duty manager matul il-ġurnata u kont ovvjament nħossib li the running of the day-to-day activities kienet tkun mixja tajjeb u ma jqalgħux intoppi. Il-lezzjonijiet li ħadd minn barra dejjem ninkorporhom fil-lessons tiegħi personali anke fil-ħajja tiegħi personali. Dejjem nipprova nagħllem l-istudenti tiegħi anke biex iżommu ċertu dekor, ċertu tradizzjonijiet, ċertu valuri fejn inti qed tieħossib il-klijent mhux biss għax qiegħed bil-forsa u għax qiegħed bil-fors, imma you actually care for the tourist or the guest. U hemmhekk turi jkun hemm sodisfazzjon kemm għalik personali kif ukoll anke mill-lat tal-klijent ħajjajt ara dawk vera jieħdu paċenzja bija u jduru bija mela ħerġa' mmur. U hekk ikollok repeat customers u tibni ċertu rapport mal-klijentela wkoll. Weħed mill-iktar pariri naħseb li għandhom jieħdu in consideration in-nisa u żgħażagħ huwa li m'għandhomx jaqta' qalbhom. Anke nisa li sal-lum għadhom saru GMs ta' hotels, illum il-ġurnata il-perċezzjoni fejn il-mara mhix daqshekk forsi dominanti f'ċertu management roles m'għadix daqshekk tabu. Qed ikun hemm ħafna changes
anka fil-Parlament għandna ħafna nisa issa, ġifieri m'għandhomx għalfejn ta' qalbhom, però ovvjament dija industrija naqra tqila u naqra forsi taf għal min ikun naqra vulnerabbli u naqra sensittiv. Ġifieri jridu jkunu preparati għal din il-karriera. Id-dinja tal-ospitalità hija dinamika daqskemm hija bla qiegħda. Iżda huwa xogħol li jħalli sens ta' sodisfazzjon kemm fil-klijenti u wisq aktar f'min jaqdihom. U fl-episodju li jmiss se nkomplu nixħtu ħarsitna fuq din id-dinja, iżda minn lenti kemm xejn differenti. Narawkom. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.